ma jien inkun fit-tabut. Nikkonvinċi l-moħħi għal kuraġġ assolut. Ma rridx nagħti l-mewt sodisfazzjon let inmut qasqat. Kulħadd ċas qalbi għadha tbaqba. Il-ħin għaddej fejn qed il-mulej issa. Qalbi mfarka, il-mewt fil-viċin sar il-ħin għal-vaganza. Iż-żmien bla wafqien flejx intiqba tavvanza. Il-ħajja timxi lura u l-injorant miet bl-injoranza. Niskuża ruħi jew le, m'hemmx viċinanza, m'hemmx arroganza, rispett ġib distanza. Dal-kittieb ġewwa stanza, sal-aħħar nifs niqba. Il-mewt tal-kulħadd waqt irrid nidra, irrid nieqaf nibża. Ħadd li tajt diploma lill-iskola tal-li taħtni dal-lingwaġġ. Biss għadni maċ fejn xtaqt li nola, fejn irrid li nola. Jien student fil-logħba li qed nipprova nipperfezzjona. Xtaqt li sirt, emmint waqt li ktibt ma li ġibt li fissirt. Ksibt rispett wara batti bekk ma n-nis li ma ridux jisimaw brep. Daqsek ma jfissirx li jinlest stejjer fil-rap. Rap unwedek li musa neqleb. Anzi fuq il-mike inkompli neqret. Niffer maħarem għaxem nur il-qalb bħal fuq bank tal-iskola. Tkessaħt, bellaħt, xorta nħosni gradwat. Riflessjoni lejn ix-xogħol dedikat, imħabba lejn il-mużika u tajkom riżultat. U kif se nħoss li nqis dawn l-linji li nħobb. Kulħadd imkisser u nfisser għax niġi bibżob minn fuċċi jitbissem. Rem l-isem bekk niqpa nitkellem, niqpa ngħid kull fatt. Kulħadd iridek tajjeb imma ħjar qatt. X'kulħadd jaf bħal-ambizzjoni ta' avukat li nirbaħ il-każ jew li nsarraf xi ħaġa għal xi ħadd. Xitri l-istil dal-istil memx level biex tilħa. Forsi sempliċi għax il-sempliċi mux il-komplikat. Il-sempliċità format intelligenza f'moħ l-avvanzat. Ġili nitfixkel nista najt li tlift ma' kull kantoniera nistenna l-axar nifs. Inħosni kbirt biex għamilt li rid għal-kem li rid għadni ma femtux. Psikoloġikalment inħosni dajjef u dan l-ġieħ ma tridux. U inti jaf bħali dak li nisma mus se jaffetwani. Anzi grazzi għal min rani b'interess u għal min għalli jim mux lest. Klimit qal bla suċċess jien xorta sid kull rispett b'rifless. Għax l-iskopu l nibba fis-sod bibżob xitqal mill-log post.